Komplement għal-ġurnata tajba li l-kulħat jina markat soppar din s nil għakum għal-programmi jħort kull-għaddi bħal-kunar taħat għal-dawk li kun għat jismawna fuq RTK, għal-dawk li kun għat jarawna fuq YouTube, jew jismawna fuq Spotify ma nafx kun il-ġurnata. L-għura ma xasmin idilkom għat jisimawna. sidna interesanti ħafna. Mistiedna li jina rajta tikber, rajta tizviluppa, kem pala perżuna, kem pala kantanta, tejta pala prezentatriċi, mis nidur kom tard, il-għamijaj pipieċi kbir il-Maxim Pacċ. Hello, grazzi tal-istadina. Kif inti, Maxim? All right, all right. All personali, eh? Vera, vera, vera. Pero ħin kollu nsegwik, unnara għara t-tamel, għara l-istoris tijak, għara l-Instagram tijak, għara kollox. Iġifiri mill bot short up items segwik. Palma. palma U jien nitfa ħafna updates, iġifiri short up exactly. update it fight probably. Palma tfalli kolli l-iskola meta meta jkunu żari jikbru u nibqa' segwi. Inti isek waħda minnu. Ma konċ li skola ti, jie imma. Imma għallimt nħafra ma ta' kon zaħira. Ma ta' kon zaħira, jina niftak rek zaħira, ħafna. Mela, mela, mela. Kont il-maskottana, konna namlu dak il-proġett starter pack. Kien sabiħ Kont li zaħra wahda. Kien sabiħ ħafna, straw. Kont il-maskottana. U kien minn, kien fieħ, għadu, jgħapaj semmi. Eżad, il-music video konna. Mela, mela, mela. U kien nis, kien nis illi Ovvjament, kena kien hemm jien li dak iż kien għadni fil-bidu kważi kien hemm Peppi, kien hemm Maestro Pola Bela, NG, Olivia Lewis li żemmejna dak il-proġett meta kienet hawnhekk fil-programm tiegħi wkoll, kien hemm l-inzi Mela l-inzi paċ kienet parti minn da. Eġifieri kienu affarijiet bi konna nagħmlu fis-sajf stan. Antwan kien ma nagħmlu wkoll dak iftakar kien naqbar minn Kejli. Imma minn du konżajra konturi mħabba kbira, Kellek, mod partikolari kif ġibruħak għoddim il-kamera. Specialment meta t-kanta. Tanjeb. Kondem turi il-talent li jgħetem. Mindu kon konżajra. Issa ovvjament il-ħat, il-ħat bicċa il li jasabiħa il għalix ftit tal-ġimatilu għun tirbaħdan il-festival. Muzika, muzika, juwa festival sabiħ ħafna, jisegbuħ ħafna ħafna nies u eh, spiċċajt intirbaħt dan il-festival. <laughs> mela, mela, as l-ewwel darba li kantajt bil-Malti, ovvjament ħalta tal mużika Isu ma nafx kont qed nistenna taf kif kulħadd jgħidli kemm kemm hu festival sabiħ kull minn ġaħa sem li jgħidli hu festival sabiħ u kulħadd jgħidli approva tħollu anke min kitib li d-diska huma approċjawni biex jikbu li d-diska biex nidħol għal mużika mużika. Għaliex kont għad nisni qed naħsibha jew ġobni ħafna nħobb nsegwieħ, kontx taqt inkun ma kontx isni ma kontx inħossni li kapaċi taf kif. Nasal semmek. Allura, Il-fadli jirwaħtu kienet ċaq kienet xi ħaġa ma se jim Inti dejjem kant għajt bl-Ingliż. Iva, iva. Li kienet iddejjaq nefik. Ej seek tkun kom dab b'xa ħaġa u jidhom go outside the box. Eħ għax jiena. Jiena li biex tidħol fil-qalb tal-Malti u lewġin. Erid ikollok dik il-kanzunetta bil-Malti, li sande għal-grazza tal-Alla ili tidħollhom ġo album. Tifem? Iva, U dik il-kanzunetta tip għaldejn, per esempio, għajni du eżempju, maġna Fabrizio Faniello kiku ma kellu s Muxek. Taf kif? Muxek. Meta s-semmi l-om minnis Fabrizio Faniello, jgħidu l-ek jgħu s-salaxar, jgħu għana deri samer najt, għara kamma għamendiski. Kert kalleja li bla tarf, taf kif? Muxek. Għafna artisti. Oħrajn oh, Maltin il-li ħallewna, ħafna artisti oħrajn li għadhom ħajin meri Rosmallija. Nsegħu Rosmallija ħallina, meri spiteri. Naħseb issa inti b'din il-kanzunetta u l-fat li il-festival il nesċilek t-kisser. Ostaklu. Vera. Illi ma nafxie kax ux kontet tamlu inti ux forsi bil-biza, pero me ta' kontna. Vera, iziet. Iziet għatma kelli l-opportunita' fej nikteb bil-Malti u taf kif turja ximkien għal-mużika. Jistajkun illi jgħamil ta' u tal-Malti għax jissabdej tikber Naħseb Iva, Iva, dik il-push ikollok bżonna Najtalija jena biex tamil affarri differenti ċertu push ikollok bżonna. Iġi il l-fat li approċjani l-autur tal-kanzunetta għallis, ma nishtiqunik bulak xaħġa l-muzika, muzika, jek ma toġbokx tinkwetax, mandek xarfejti tħolbija, ma nishtiqunik bux ħagħamijak. Ovvjament, ma tarajt il-lirika, ok, kieta b'full mammatijaw. Il-zatti il-feelings li tħoss, li nħoss jena fuq il-mama, ġifiri, ma staj ċekli, ovvjament, ma tasmajt id-diska. Imma ma kellix, ma kellix li ħata salsa u id-diska, ġifiri, kienet kanzunetta l albi personali ħafna, imma Ovjament palatima minna li biex natu pakket mill lahjar, kien fil-vizual, kien fil-diska, kien fil-kompozizjoni ta' diska minn kollox. Il-vizual ma' danx kellek bżon xkem te' u Il-pakket hemm. Imma brevajna minn minn kollox ovvjament biex nuru lahjar prodott, imma ovvjament ma' konni xet nisterna u da' rizultat, ġifiri. U dal din il-reazzjoni ma' n dik li zbaħħaġa, mux li terbaħ il-fat li il-poplu ek vera femet il-messax diska ħassita u kol anka ma maddix minn l-sess esperienza ek vera missa tal album ġifiri vera dik li ħagġa li it's made me proud. l festival fl-ħar me l kun sabieħ ma diska li jridu n-nis. Muxek? Muxek. festival għandu jkun jirrifletti dak li jixti u n-nis. U għallura jina bdejt nara ħafna kommenti fuq is social media kolla naħseb li kienem konsens bejn n-nies kollha ta' Malta waw dex li id-diska ta' Mexin kellha tirbaħ. Ma <laughs> dik xi ħaġa sabiħa. Dikja xi sabiħa. Anka anka l-feeling tan-nies fis-sala wis wiss, wiss inkredibbli anka wara wara diska wara li kantajt id-diska anka waqt id-diska ħassejt ċertu nis jekk ħarsu li tipu Et nħossa u kol, ġifiri tibda tara, kna għoċuħ, dak id-dlam tibda tara ċertu xismu. ċkienem differenti bej l ħamis u s-sebt? S-sebt, s there was no comparison ma' l-ħamis. Il-ħamis kon tajba, ma. Isni, jena, forsi għaxi l-ħamis is kompletament differenti, kelli ħafna zieta ċtament, ovvijament, Thursday. Kell, ovvjament kollok dik il-bizajs u ma domma smawx diska tisma minant il-ħbib u minant il-familja li kuna sama għas mustajba sabiħa sabiħa u vjament jaffu l-esperienza personali tija ju l għalura id-diskamma l-poplu ma tkunx taf xlaqtitom u vjament il-ġurija ma tkunx taf jek laqtitom xan qas, tittati laħjar prestazzjoni ma fl-istess ħin jisek tittaqqa kalma, kellin għawist emozjonijiet. Kellek għawis il-ħamis. Iva, iva, iva. Imma bat jissibt. Imma wara li rajt il-kommenti, wara li ħaristu għalli l performance tal-ħamis u rajt ċessan improvja, jis nekkalmajt, għat ok, di nessan għamela. Għassajt għek tar sekjur, forse, minn metin Illi kienet, illi kienet tajba ħafna. Xieħħaġa li kurzi ta', meta nara il-kompozitur tal-kanzunetta tijak il-Siprien. Siprien jina nafu, la DJ. Mela. Fis fil-90. Stil kompletament differenti. Stil kompletament differenti. Kompletament differenti. Propja, id-diska bdiet mill-pjan, għazi mill-pjan, mill-pjan, mill-melodija tijaw, ġifiri u beda bl-ideja, un bat ma ta' smajna dik il-mużika, kienet għada roħafna. Ovvijament, jenu għamilħar s-nari xuxin għadna ta' jepe fuq tipo dal-messagġ. U ma nemmu bat bdiet nħallu, imma bdija u l isti Bravo, ħafna zibri, fil-fat. U fuq il Jena kont s-sidintu f-xizewġ programmi li kelli fuq il-television, pero Tanċħob jider. Eħe, fil-program. Ġifiri wara t-jini n-numru. Għaxina kon s-sidin tomma ta' kienu fl-imkien it-tanisġa li l-u l-ġoven kon t-sidin fuq il-television. Għafni ma' nishtiq li f-sipri jini dar program biex nitkelmu naqtar fuq personali. U da ġifiri t-tajni biex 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 nikonvinċu. S-sinnuna u koll, ovvijament, wara mużika, mużika li u s-sidinit. U ġili għal-għuli, għal-għuli, għajt l-autur, l-kompozitur. Emil ċismu, jieġi, imma s-sibri l Ma rridu n-kommentu għax, jena jkunu għafna nis, meksin, li maħna mux fuq il-televizjon għawnek. Eżat, t-sbrissa, jissa najdu l-għawnek. U jkolli għafna nis, li fil-bidu jkunu hesitant. Eżat. U bat li samna l-laġejt. Kem ħat pieċir, u ta, u jkolli nis li maħderu x-fuq il-televizjon, kelli l-Steve, l-Boxer, u kelli għafna nis uħra li mbat jgħidu li kem ħadna pieċir. Għamurru nisimaw il-kanzunetta. Il-irbaħt bija għandi ħafna f-farijiet fuq xinkelmek dik l-introduction tal-bidu biex tħossok komda taf kif. Eh, komda mi komda. Muxan għadun nitkelmu fuq dawk laffajt. Un bat inkomplu nitkelmu ma' Meksin. Għan nisimaw din kanzunetta verament sabiħa, kanzunetta rabiħa ta' muzika, muzika ta' din s-sena, kif ta' fu zgur, la' xanka fil-program ta' s-sebt, jena ta' għajti l-kom kamen darba. Il-kanzunetta mux tal-axar, ma' l l-tkulla għaddi, smajna. Ftit qabel kanzunetta mux tal ħar ovvjament kif qed inti e, din il-kanzunetta it-fakrek ħafna fil-mama Iva, bla dubju. Jiena l-mama tijak, e, tijak kont nafa tajjeb ħafna, tajjeb. Meta ħallietna kien xokk għalija, aħseb wara għalikom ġifiri. Kien naqra min qasiru. Kien min qasir ħafna. Ġifiri l emozjonijiet jisak ma tilħax t-esperienza xom, U anka konta ta' zaħira ġifiri, għazbist bist kun ta' xinu għaddej. Kem kell l 17. 17. S -s 17 sena, eżat. Jina liktar kualita' li kienet tolqotni minn min ommok minn Sabina, xina Sabina nħidela, <laughs> e, Kienet il-qalb il il tajba illi kella. Għafna. <laughs> u l-fat li għatma kellam attitudnijiet, taf kif? Lawse għetit ju l-om bl-Inglis. Kienet persuna vera omli u kienet persuna għalba tajba mens. Jina kont bdejtek fuq il-television li, l-kem it fuq iktar tard. Il-mamma għak kien ta' kumpanijak. Tiġi maħna. Nirikordi għaw 4-5 programmu raġurxin. U ma kienx xikun emsebt fil-ħodu, metan nirikordi għaw. Il-jom ma kienx xikibinna xaħġa. Bix ikonna xin naqru. jew ikun emxaħat. Vera. li mandux minn u waslu, Kienet il wissa In U meta kontet nisma il-kanzunetta tijak bdew jiġu qudiwiċċi dawk il-mumenti kollha illi li għiex naħal fl-imkien. il-program Big Time konna domna naħamluħ sentajn u bejn nibda nitbissem u bejn nibda jistin kuħan nibda nibki. Taf kif l-istessi ġi li jissa me ta' nibda niftakar fħija li ħalli nafti ġemati l-u għallura u ma' memori li l-emozjoni t-taħħom u vari. Kif ir-nexilek kanta U taf li dil kanzunetta qed l l ommok qed titkellem dwar ommok. Ovvjament mhux l-ewwel diska li ddedikajt għal mamma, ġifieri mhux l-ewwel darba li taf kif fuq pal kiva fuq pal qudiem minni, komplet esperjenza differenti. Imma meta nkun qed inkanta inħossni iżjed għed edajetis. Tizvoga, jisek, Tizvoga, bil-bikiet, bil bil tizvoga. Għaziet ma it tkalmu għek, liġi emozjonata jena. Imma waqt li għatin kanta ekki, kisu zvog, kanka fil-karot sa jina, jira, id li nisma ħafna minnom mux pop, ħafna minnum belids, disket ta' duwija, imma li kunu li tista tizvoga maħħom. In kanta maħħom, nizvoga, najdak li għandinajt. Ġilu kolem xie diska fejt l-għal darba t bida il-lami, per eżempju, visiting hours ta' ċirin, ma' nafx tafx bġbija, ma' għad darba li ismajta Naf bija, u għamlu għataj kertu kevin kalleja. Mela. Miki kunista. Mela, mela. Ġveri. Ek, ikkunem ċertu diski li tibda tibdatajt tibda tajt emozjoni imma f'diski jizjet personali u diski tijaj. Nizvoga fjom. Meta titlef xaħat mill-ġenituri, specialment l-ommok, ta' dik l l lumet ta' tħares l-ura. Għawdek dak il-periodu? Flimma sens. Għawdek moħħok emozjonalment, anka kif iġġibruħek? Naħseb, tbiddillek il-perception tal-ħajja, ovvjament. Filli għandek eso picture. family picture of a perfect family. Perfect family, fil-li sejf. Fil-li sejf, eżat. Fil-li għandek minn jajnek b-mot, minn jajnek b-mot minn fl iskola minn jajnek xandek tamel, minn jalmek, minn sajjarlek, jassillek il-ħwejje. u fil-li għandek weħilt, sipo, kanka il-papa, ċertu għaffariet, ma kienx jamilom, ma kienx jaffjamilom. Ma tanċ konna għattawħin ma l-papa għabel kien iżjiet t-fukat fuq xol, kien jirsisti għal-familja kolla kienu dum ħafna xoħl, ġifiri ħahna iżjet għattajna ħafna ħin ma' l-mama. U l-mama kienet kif taf sew. L-inkollu t-ġumijaj, l-inkollu tara ċan għamlu differenti, kif ħa. Kienet t-tipu xjan, b-mod pozittif ħafna, ġifiri mux dak tip ta' ġenituri li kien. Kien il-manager ti għaku kol. Ija, ija, ija. kienet biex tara l n kienet diffiċli jisek biex taraf fejħat muħur issa, xħat għamel issa, minn fej il-karriera tal-kant, per eżempju, fejħat uħod nissa, taf kif ma jkollokx dik l extra push. Le, titħawat f'kollox. L-għadda tal-funeral kelli lej levels. Mamma mi. Ovvjament, f'daw kix xarri li l-mamma għamlet l-isptar. Bla studio. Bla bofta xejn. Kont niprofa tal-ġifiri, għax kena t-puxjani ħafna fl-studio, kiku nafli taf kif mokki sa tkun għadha l-ħekli ma jkun għadu jem, studja, studja, għara l-murtajja, padan dek l taf kif ċertu għaffarjiet, I kept on going, bissaħat għaxħaw kol, ta' kem kienet t-puxjani u t-tejni meta kienet mi għaj, ovvijament. Għax il-mama kienet iżom l-għu għid-disciplina. Biex jinti kun organizzata. ħafna. Biex laħħa ma kollox. Kienet strikt, imma fl-istess. Ina ġentil way. Eħe, ina ġentil way li tifmek u t tarra tara kif ħatam biex kollu t-ġribija, biex n-laħħa, ovvijament, bil-kantu, bil-skola,

Konna. Minna, lohran, ablingli, إيفا, -ti, <laughs> <laughs> li konna mirna, għan nisimaw kanzunetta, essal kanzunetta l-ohra l-ġenti, għu ma kolla bl-Inglis, għaxenti. Mux tal-ħar. Pero ti iktar kanzunetta bil-Malti. Mux tal-ħar bil-Malti. L-għalix importanti, jessa li ta' għalif kanzunetta bil-Malti, ħan nisimaw cool like you, għan inkomplu nitkelmu ma' Mexin, jibqa' u maħna. Naqkom l-urat din għaddi, nkomplu nitkelmu ma' Maxin ma' ta' smajt kull like you, għet li kif libna l-istil. l il kanzunetti tija kienu jisom kolla dak kol l-istil, għabel ħanajglek, meta daw diski, kont ħafni zar. Għalek, għaxkini, meta ħin, tin. Eżat, eżat, tu nasib ma' zbin nessil tijaj mbidel. Jina għkubir tal luran għankaċet u esperienzi tijaj imbidlu, anka l-motta kif finħaris lejn mużika, sa kompletament imbidlu, jato kol. ċur ta' domi ta' da' daw nisma daw diski, nibdana ġeddu li memori ovvjament, ta' meta konti zaħir, konti zjet ta' fkif, noħro, ġmal ħbib, ngawdi zjet, ġifri jek. Għandi kurikulum twil diġa ħafna inti fil-mużika. la' L-għan ħafna kanzunetti. Ejja. Isek wahda minn dal-kantanti barranin, li bdew użar? pal Miley Cyrus, per esempio, ovvjament di molti sverġin, il Miley Cyrus t-tana. ehe, ma xanka tara kif zviluppajt fil mużika inti, il-proċess tiegħek knisu bħal dawk in-nies. li bdew żgħar. Eżatt, eżatt. Min ilu jifollow jani jisu. Eżatt, inti tikber. Iva. Tikber Timmatura bħala persona, allora, la timmatura bħala persona, tistax tibqa tagħmel l-istess t l Ta' kanzunetti, dak li ta' għamilissa jappella iktar għal-udjenza matura. Semmejna ħafna dal-programm li konna namlu big time il-li kim produzzjoni ti' kont konti v-vintajt jien. Iva, iva. li l-eku l-Francesca za'r bħala prezentaturi. Inti ma konti prezentajt. Un-iftakar l meta bħajt batna li k l-ak li trit tritt prezenta. Jiena ħana għek, minn dejem kont nħopp il-kant, nħopp il-television, u għaffarjietek. Imma biex nitkellem, minn dejem, min dejjem kont nsiba vera diffiċli fuq il-television, fuq il-radio, vera kienu koll intervisti, kont nkun għan ħafna biex narax ħana għajtu kif ħan poġi l-klim, u għacċetra. Allora, di kienet l-opportunità ta' tajba li jina għajgħet more exposure u more experience, nitkellem u namel konverzazzjoni ma' n-nis. Meta kont iżgħar u kol kelli problema ta' speech, għallura jisekkenet taf kif xaħġa li tibqa tibza. Tibqa minna li xe darba ħaterġa t-ġi eccetera. Imma big time, ħoloq li esperienza minn l-izbaħi li ma' t-għajt maħafna nis. Tallimt ħafna, għax kienu konna intervisti interessanti ħafna. U tal-limt ħafna u koll kif nikber, kif nġibru n nis, kif nider fuq television, kif nitkellem fuq television. enni ħafna. Fil-fat ki kollok tara, l-ewel program li għamilna. U laħar program li għamilna fit-tini skeda. Matina għarafxin għaraf xinti pala prezentatrici. Għax fl program Kont kważi ma t-kellim xinti. li għlek li kontejna ħafna. Konti t-tub li kollox. Konti prepara l-kollox. Konti prepara l-na kollox. Jina għaparan u jina għaperfezjonist għallura. U kelli u koll Francesca li kħetina. Brava għafna. Kull darba li neħe. Għarres li għaw kħetina jistawħt l gbira Pero kont għamil. Fittini skeda, kħetina xila kħan kħetina prezenta ċi erba programmi wahdek. Iva, iva, iva. Iġviri, emmek kont kont. Kem kelli? 15, naħseb l-ewel sensi, la kienet ta' 15 un bata' 16. U naħseb li jenitek, anki fil karirati ratijak, bħala kantanta, ġvi kollok ti prezenta programmi sa ti Nik ma jkollix jinn l produċi, ma naħsibx. Ori, tajem, fella. Meksin, jek ti prezenta program, titli li produċer taħat. U dakku għalik tarbot ta' fiduċja li tista ta' Vera, xi ħaġa sabiħa di. Min kienet li ktar kantanta l-ispirat, kienem xie kantanta l-kontejt isma, jimma ta' nara l-dritt insirbħalin kantanta. Min dimni follow ħafna kantanti u jisom kollha jkollom storja differenti. Um, uh, Bħala stil dejjem kien hemm pereżempju adell li so ħafna li ġabna ħafna l stil tagħha u naħseb diski bħal mhux tal-aħħar, u alone u um, tander, haf, kelli ħafna aspirazzjoni minnha. Um, imma fil-lifestyle mbagħad kantanti barranin ma kompletament differenti, ġifieri il-ħajja il, il, il tagħhom hija kompletament lifestyle differenti nara. Allura qatt ma kien hemm kantanta li ngħid Taf kif? Tisma mix. Kultan dak huwa ħjar minn meta tisma persuna waħda. Għalla x'inti qed jieħu ftit tajjeb minn għand kulħadd. Eżatt, Allura tajjeb li tkun esposta l ħafna l ħafna affarijiet. Fil-fatt jiena tfal l żar l-iskola dejjem qed ngħidulhom ngħidulhom isimgħu kull tip ta' mużika. Mhux hekk. Imbagħad ma tmurx fuq tip ta' mużika waħda biss il għaliex dik tagħmlek iktar sinjur bħalmet inti taqra l-kotba. Inti t-taqra kull tip ta' ti prova biex inti. U t affari differenti fl-istess. t stili differenti, steri differenti, ġifiri. Għammaru biex nisimaw kanzunet toħra, di miex tija kissa, ma' mbat għara għan fuq li mħabba. Allura għazit għan ta' antika ħafna, di jgħata ġoku tajjar, wahre mekallef, li jisimaw li mħabba. Mbat nkomplu ma' l-imħabba, kanzunetta maltija, kienet l ewwel waħda li rapprezent it li rapprezentatna fil-Eurovision, xa waħda kienet Marija l-Maltija. di kienet it-tieni waħda. Kif għet lek rajtek tikber, rajtek u koll issib l-imħabba jinn. L-arus l il-boyfriend tijak, jiena niftakar darba kienem xie attivita ta' u tħalġu dal-ħanut, tal-pizza, u għalli, Aw, Mark, Mark, għal t-tinu ritrat miak. Kien għadu mux il-bajtati. Meta rajtu, meta rajtu flin lewe ritrat miak. Għarra, madom. Edda ku jen, edda ku. U bħajt niftakru, ritratt. Estra. il ritratt ta' għadu għandi, għax kien it-tegjani. Estra. U s-sejvjajtu, jen meta jit-tegjani, xaħat nis-sejvju għam il-ritrat, biex n minn n-hobbu għafna. Għamna, nis-sebuli da' il-ritrat. Nis-sebuli, kien għabatu, vera, vera. Il-arustijak, il-lum, il-konflim kien? Sitt-snin. snin diġa? Iva, Iva. Il-ħanija fi jgħaddi Herbert? Iva. Kif klikjajtu ek? Kenna Kienna għan komuni. ħabib komuni u għemet laqatna i. Ma kena mnuqqata s-storja. Fani. Għalix. Għom il-ħabbati għaj għal dittagni s-storja li ġratilom fil-grupp. قالت عشان داو هالوين في الجروب تاعهم قالت ام اون زما نسيت اذا تك فكنت لستوري داو هالوين ترى شو اسمهم ترى قالت لي قالت لي بيتو كنا ميهور اتحلت نار من وجبني دا وجبني هاي بيت او لو ما ما, ما نتلوش فولو في انستغرام ما نتلوش فولو وات اتسا ات نرى كيف هنعمل باش نهرج مخا مثلا خامال... ما تكون مع الجروب تاعها خلينا نتعاون. <applause>

U li diġa batu li da li għamilt l follow ilu il-ek toġbu. Għanina, għamilt li follow meksin. U l biex jibbat li ma l U konna din barra, jinkon t-għadam u kien ma l u ma dil-ħabiba komuni li kanna. U batli, let's play a game. Dak l-ewel messaċ li batli li. Għajtu. Għalli let's play a game, find her, bħed kien indiġa konfidenti li jiena għaf minnu u taf kif.

U kif intom bħala karattri differenti ħafna? Kompletament differenti. U għal ta' kif naqblu fl-istess ħin. U um, iżjiet outgoing manni n-nis, um, ma' kullħat, jina iżjiet naqqa reservata ma' ta' ma' nkunx naffir xaħat. Ma' fl-istess ħin ma' jħobx affarijiet ta' televizjon, ma' jħobx affarijiet jider, ma jħobx, ġifiri, insibu dak il-bilanċ f'kollox. Jekina jina ħafna u jisib il-bilanċ, dejemek. Ġifiri biex jitfaw fi storja, mi t-timbuttax? Biex, le, ma jiddijax jek jena, jina, mux ħajġu jgħajgli għan uħdirit razzjowek, ma jħobġ buħġaw laffajt, ma Eh, ma jek xe darba taslu biex taslu biex t-żewġu, li t iġi għaw, ma xridnam l-intervista jen. T-iżżomma ekskluzi li nejdu l-futur raġel ta' meksin, għankun għad l-intervista għad kull għawaddi. T-iġfiri, dik għazomma ġo moħħu, kumbat t-nħruġ l-urritrat li kien inħamijie nejdu ma l-issa, nejdu ma l-issa, dritta ġabet folja ġdida fħajtek di relazzjoni. Iva, iva. U għu persona li jgħabbel ħafna mar familja tija, jgħabbel ħafna mar papa, jgħi xmana ġifiri sa sar jgħisu parti mill familja minn l-ewel sena ġifiri. Eħe, relazzjoni sabbi ħafna. Ekkanna differenti imma fl-istess ħin A good mix. U għallura pal nejdu meta fil-ħajjan għaddu me momenti diffiċli. Ver. Il-bambinu mbat, meta tkun persona għalbek tajba, dejmi profdi l-ek xaħġa. Ver. Illi terġa tġib l-ek. Titferħ, serenita u li l-ek. Il-bambin profdi il-dan il-ġuvni. Illi terġa bedajti ftit il-fer xusserin. Ta' hey. ovvijament, okay, laffajt il-li naddu minnom jibdluna. Għafna. Inti meta' mieti ma' b'għax l-istess persona. Pall kull minn minn t-luġa ma' t-b'għax l-istess persona. Pero ta' jieb il-li ta' għana kompli U jkompli konna dawk dal-momenti feliċi. Għamur nisimaw kanzunet toħra din jiswa għat jajdi l-ak tajja, ta' jep, pull me closer. Di jajt li għalih jajt. Eżat, ma jena ma konċna, ma fajti l-ak eżat għara. Kripta fil-bidu ta' forsi, ma mux kompletament. Ma forsi kontrajtu fuq Instagram, diġa ma ta' għamil di? Lekon konnedna fil-bidu, ek, li kienet, mux li, eżat, il-madib da' un-għal-ġidis għat t-tkellem fuq kun jisu t imma fil t-kun tridu, kontridu, t-kun għaddejtu minn ħafna. Jow forġi kienet fuq ek, kif kontet ta' għamellilu għal-għura. le lek, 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 Qabel din l-wafas bajna pull closer closer, kontet insaqsik fuq il-ġuvni tijak, pero irrit nerġa mmur ftit. Għal Għal-għal-dawla l-axħar snin, semmejna l-imbdilt fl-istil mużikali, pero ma mdilx bdilt fl-istil muzikali, mdilt u koll pala persona. Ovvjamentu. Għalix inti mill l-esperienzi li għaddejt minnom, pero nti u koll gradwajt, il-ħat, il-taħdem. U ma kolla esperienzi li ftit ftit li naj bidlunna. Ġviri, inti minn tifla mortar teenager, minn teenager mortar zazuwa, minn zazuwa għattim xissa, jek ma sirġ diġala, għax sfortunatamente xikultant esperienzi korro ħiġbuna iktar fast fast forward, mara. Ti Iva, iva. Ovvjament, ċertu esperienzi għal muk teħx mod differenti, u ovvjament esperienza palma meta palitna l mama kien hemm esperjenzi li kelli nibda nidraħhom, manka kelli uħti jiżar, kelli bżonn nibda na ma ċertu affarijiet u l-mnorija ċertu affarijiet li kieku naħseb li tkun trid lil mama il-mama li taf kif nagħlima uħti kienet naqa ta' kienet naqam qarbent kon qed żgħira, ġifieri kienet naqqa' ta' challenge. Imma u anka l-press li kienet tarani joħta l-kbira, nibbos jaxħal ħin kollu, najdrax għanda ta' għamel. Ma kunx rridu n-daħli l-għom jisaw. Le, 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 ma kunx n-kun rrit n-daħli l-għom, ma ċertu għaffariet. Isu bil-fors, bil-fors kelli bżon najdom la, eżat. Għaxin għal-kbiru, eżat. Itħossok jisek, fid-dofend, li t-iġbet l-widna. U ma johdu għal għattin daħli l-om. Miexek. Għattin profetik kman dom f'kollo Miexek. Pero dofer ta' t-tifla gbira Issa, issa, rari kuna dawk il-situazzjoniet, għax sa' ħafna, kibret ħafna, kan mot ta' kif t-reġi ximan nis, għabel kienet kwieta ħafna, ma kienet hopp تو سوشاليت زا ما ناس ديفيرنت هيك مش الكراو تاخا، اسا كومبليتمنت ديفيرنت، هيجي فريانكا الفاميليات، لا الحين كله تو سب، تو سب الكل حاد، تو سب النانيت، ترى شنطنزون تدور ما كل حاد. ما تخيرت منك ما تدخل. لا، ليه. ليه؟ الكانت ليه؟ مم. اما اسا هذا حادت... Kważi possil ma maħċ ċertu għaffarijiet, anka f-mużika mużika, l-ħin kollu t-ġibija, l-ħin kollu tara fejħat kifħat, il-da aħjar, ġifiri tara vera ħadet xelta ta' marassa. Il-vjaċ il Vera. il l-bidlam, konna mux fil-mużika bis, imma anki il mod fil-istil ta' ħajja. Imma meta ta' għaris lejkek, xini li gbar bidla li seħed ġofik matul is-snin? Tjena t l-għaris. mis naħseb kull esperienza tal-mek passiħor. U ma kull passi jisek tibda t-gber. Anka, il-fat li jkollok naqra ta' anka wara l università u meta' tibda taħdem, naħseb kull past li għamilt war li levels dejt noħra ziet mal ħbieb u bdejt um, ħajja tafkif kif li ngawdi eċetra. Um, um, bat wasal l università kelli bżon fanaq għamħiem għal-studio fl istessin ħin għawdi fl-istess student life għal L-izbaħ zmin. Int għajt ma' Herbert, għallura, erġajt bejt n-ingawdi, ingawdi l-familja u Aħe, naħseb kull step li d dejja misa ekkal kalmit nixħagġi differenti. Mem xieħagġa li l-lum inti ma ta' fiq, ta' jitarri il-ħagġa li konna għamil ta' 15-16 sena u 16 sena l-lum ma' na' rafiex fija. Per eżempju, Sena se fuqa. Issa se fuqa. Mbate idili. nisimaw kanzunetta. nisimaw il-Meri Rose ma li għaw l-Ember. Kanzunetta jisima tifkirita xwara ħan kelmek dwar tifkiri toħra. Illi għandi parti minn nominu kol parti zaħira minn nominu. Maħan nitkelmu dwar tifkiri toħra minn ħajja tijak. Għan nisimaw dil kanzunetta ma' komplet nitkelmu ma' Meksini. Pa' Tifkirit, jina ħan kelmek tifkirit ta' persuna. Illi li li kien jikkommentali u jibat li messieċ. Kull narta ta' sebt. Kull nar ta' Kif nibda l-programm tar-radju. U anke kull ritrat l ntella fuq il-paġna tiegħi fuq Facebook nkun wieħed min tal-bidunet. Illi kumentali. U meta rajt ritrat l ħallina, am bżu li kalilli, kalili. Innannu rej. Iva, rej. Illi kien persuna xellu ma tistax. Ma tistax ma tħobbux, għax kien vera bnidem. Issa wara, kem kien jaff kem kien u kem kien jaqbat ma' nis, dik il-karatu tijaw għak kien. Kien jaqbat ma' kullħat, jihu għosb kullħat, jiprovajin il-kullħat, vera kien kellu karatru li. Kellu bokka bi kbira nannurej. Iva, iva, iva. Kellu bokka. Il-nepotijiet kolla, kienu hobbom ħafna. Memori għandek ma' nannu. Nannu kien il-kollu jġubina, il-ħin kollu, Wara il-mutatan mamma għamil l-izbaħ sentej tlet snin sa kem ġibt il-licenzja, jirin kolli wasanni lemmu la u jara kif ħajjeni minn privat tal skola għal xi kant għal xi minn kollox, kollox kien iġi miegħi, jiġifier li tajglu l-ewwel telefonata mal-ewwel ħajkun hemm. Ovvjament Ovjament kien jallimni ħafna għax waqt li kont ħafna ħimmijaw, jellin kollu nitkelmu, jallimni il-lezzjonijiet li kien jallimni vera, pa tiftakaru. kien kellu karattru partikolari ħafna. Ġifiri, baqa sal-axħar ftit, jiprofa jemna happy kollox jark fajjena, kam ta' kien naqbatut. Tiftakar meksi, metan nannu tijak, wara li spiċċajna big time. L-ewel skeda ċabirna <laughs> d-dingi. <laughs> mela, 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 mela. Mela, <mora> xaqsa bħat nizja fux, ovjament, jahdem äh, fil-water sports, għax ähm, kien il-kollu jil-għannis u jara kif xa, taf kif jgħam l-esperienza z-baħ għannis, meġvir ähm, mux bisma ma baranin kien jintaqa, ah, ħafna maltin, għafna minnis li naħra, vera kienu jmurru għammek u jgħafuħ minn għammek, ähm, u dajem jgħar għatma U kien jaħdem fil-water sports u kien id-dawar in-nies. u kien jibżan għamil Konna ħadna pieċi dik il-ġurnata. Nestinna dingirej. Morna ġurnata ta' big time. Mela. Nduru kem muna u da. Unbat me ta' wasart l-ura niftakar kien għalli. Għalli Markis ma għalli tkun t-tiġi għaw, għalli t-murġirja bil-ġeski.

tkun trid toħroġ. Eżatt. Mela waħda waħda social media u l-oħra live is live. verja. ma tasaw nana Monika vera tafek kif tużal il-tablet kif hekk Issa waħda żgħira, vek ngħidilha ngħidilha. Qabel kienu jibatu l nanna u nannu, issa baqgħet tibat lil nanna biss allura. Taf x'kienu jagħmlu filgħodu, hummu filgħodu, in u nannu, jibatu good morning il l għal xurxin. Imma il-social media kemmi għaw kol ta' kumpanija għannis anzjani? Iva, Eva, naħseb inna na Monika għasta teħx wahida Man kanna najrin, imma kifet najgli kanna najrin tħob fi fil-referi s-sib imma għan Monika kienet s ħafna ħin id-dar għan kanna man nannu kienet għata ħafna ħin id-dar di jem tar l-kull imkin popilla u t-sajjara l-kull ħat imma xaħġa bħal social media, thing ħafna, a ħafna tamil hafna habib. So men nota, per esempio, ma li tajg kellim til kuċina konti li ma nara, konti li mankellima u template li aġbattila. Ma tana men jema si, ha post la xejn info il page ta Facebook ti. I kollin is li bdew jibatu l messaġġi mark in rajt! Estra. U vera, ek nistor pendiruħi, ġvidawet jgħatu kasi, l-jindil ġimma ma pawsi għajġenti jgħadu xsibi. Ixek. Bix jaraw, jek kien iġor u dik vera ta' prezza. Tifem? U speċjalment, fizz minn meta kanna l-Covid, kollox kien malu u ek. Dej na' ke kem aħna importanti għannis, kemm il programmi ta' radio, kemm is social media. L-għal xafna nizdi kienet l-unika kumpanija. l li Doma l-għura tajjeb, li l-anzjani, speċjalment l-anzjani jikunu għahedom, anki jisibu da'

No nummu un-iprovaw un-neħu isha hamlin l-inkun u għakkum u lajna f-xitwa. Un-iprovaw n naqra Fl-ħarġimati, un-bad nirġa nibdajin, un-iprovaw għakkum. tistax tibda fl-ħarġimati, għalġim battu bad un Tulejt lejti, un-badtu lejti, un-badtu lejti, un Tkellimna dwar un-badtu ma' un-badtu lejti, un-badtu lejti, dwar Ma nafxie kiex reality versus reality, jaw versus reality, social media. Inti persona t-tiva, għafna social media. Meta t l kamera u d ta' mobile, inti t-inbidel pala persona. Jien, ma t nitkellem fuq n-tkellem f-social media, t-jaj minn jiflawjani għaf li mħiġħaj t-sibni n-tkellem il-ħin kollu. Għalliex, kelli ċerdu esperienzi, metta kontiżar li tant konti nuri x'għedt nagħmel pajti u li kont inġib ħafna kummenti u kien huffettawani ħafna ta kontni żgħar kontan din l-iskola ziżiet allura isni ċertu affarijiet ishom għadhom at the back of my mind li issa meksqot lura qot lura b'ċertu affarijiet id-differenzajn. Iva, ara pereżempju meta jkolli xi ħaġa bħal muzika muzika. dik kienet xi li jiena ma jimpurtanix taf kif uh, it's, it's very me, ġifiri xaħġa li nħob nuri, ġifiri mek kun nizjed zmin li nibda nipposja, nibda nitkellem, nibda nikomunika ma' n-nis, għax naf li jtkellem. Pero mis social media tinduna persona li maturatu kolla, xina kene mizmin, konnejt xilħanina t-tfa meksin. Ma' mbate konnejt imma dinada zaħira,

bħala teenagers, kif bil eurovision u għaffari toħra u reklami u għek, bdejt nġib izjiet followers fuq Instagram. Kena xera u gustuza, kif nota da, sekk jodhi follow jgħu. Ne, ma bil-kant ovvjament, jisniħad dik il-following. Umbat, B'dak il-following ġi t-esperienza oħra li nistan kompli bil-reklami, kienu jiproċa ħafna, għadhom jiproċa il brands u għek biex namil-ġabu reklami Ovvjament um, jina d-dem kontinu il-moda u għaffarieti għak, għallura kiena ċaħġa li n-għozbija għaziet, taf kif, għallavolja kontan n-zajra u kontan t-jietni ċertu

dak il fine line Bejn xizzon privat u xtaħam il-publiku. Muxek, muxek. Naxseb dik hija l-lum li għal realtà li il-teenagers u għallatana jgħaddu minna. Mbaħt ma ta tik tibda tinduna Inti xinu l-fine line. Muxek. Xidġib fuq l-istori. Ezzan. Jgħu xmaġġib xinti xl-estamel biex ġib il-followers. Ma fl-istessin ma triċ t-bihruħek u t-bihruħek. Fil-verita, that was me at that time. Ġifiri Għalla volja ċertu għaffariet kont nuqt l-ura mill-li għajt ħafna mill li kont nitfa' kienu jina dak-izmin, dak-izmin kont noħroġ, dak-izmin kont mal maħlim maħl-ħbib, konna għamurru partiz, kien zmin differenti, un bat kien kelli zmin fej ħafna mill-kontenti għaj kien fuq l-studio, ġifiri. Ġili t-istazzili l-ekin nifsa għala ħna

Ġifrin hoppin segwi, ma bad biex niġi biex nitfajjien, għan imtanajt ma da jimport, għomin nis xeħ. Jini ktar konservativ, jini unħat naħseb għer badar bitħam. Le, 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 Għabel nitfajġi għal. U the back of my mind, DMM, ovvjament l-esperienza li għaddejt minna li nibda nismaċertu kommenti taf kif, l-ovvol jasam għat nisċan t-i kasu, ma naħseb back of my mind, dik id li isma, li tkun inti. il Ejja ħana tu eżempju, mela jek marti kol ġo restaurant vera expensive titfa stori. Jek ti uftira, ċertu nisma jitfaw x stori. Jina tib ta' bnidem, illi jek kem xaħġa, jek n-gostna, mela n-tfaxħa, jek t-satkun ftira. Jek t-satkun ħobza bizzejt, jek t-satkun li ma tanġimur, ta' ġi, jek t-iswa miet ta' flus, ta' fkif. Jek fjer naħseb il-problema ti ġi, meta jkun għaw nis, illi għet jgħamlu għaffariet bis biex impressjonaw. Biex impressjonaw, mxek. Għax inti tiġi skjaf ta' dawk l-affarijiet, umbat. Allura dika, issa inti li l gbirt u għetti re fuq dawk l-affarijiet u ma' intom ta', ta, ta minnu da' issa, li kabbartu xertu following fuq Instagram, per eżempju, d li turu għom dawk l-affarijiet. Li jisma jen u għan kal-affarijiet sempliċi. Illi namlu, mux biss meta morna ximkien, jew meta il lipsin flok li jiswa flus, taf kif? Kinti jiet, ta Allura, għaxi kultant, għaxi kultant, persu li telat fil-medja, aħna li kbirna fil-medja, xina fil-medja, u għalli ma forzi kont ta' 15 sjana mux forzi ma kennex il-social media. Aħna nkunu kapaċi to survive it, pero nis, il-teenagers normali. Ikunem momenti li tajt li ma kunni rrit nitfa xej u nkun naf xej. Just nitfi u. Dazek. U kunem dawk il-momenti, għax ġili tkun naqtu maċ li t-tisek teqpa t-tfa u teqpa n-nis jekpa għalli jekpa u nis kollok il reazzjonijiet ta' n-nis, jekpa kollok konverzazzjoni maħħom fuq ċertu għaffarijiet. U momenti li

taf vera. Allura għal is-social media tina ħafna mill-ħajjit tan-nies, fil-verità l-emozzjoni ta' vera, ħafna drabi aħna stess nagħżlu li ma npoġġhomx, anke għax ma tkunx battom il-mumenti ta' vera. Ma ma tkunx battom l liziet momenti li tkun qed toħu gost, għax biss seġik moħħok li ta' il-mobile u taf kif fotu toħor ritratt pereżempju jiena kif Meta per eżempju, ħafna mill-momenti

U konna namlu tal-starter pekk, inti fl-imkim ma grubt fa l-uħra, mortu fuq il-rajunu. Mela, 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 mela. Tiftakar? As-sintek għata jtfxix pras pura. L-je, l-je. Kie bdejti t ma danċi, ma danċi naff pras partija, kax naħseb inti fil-momenti tal inqas li nafek jien fi tal-affarijiet. Dejjem konta tal-affarijiet, jaka minn dukon żgħira kont dixxiplinata, obbedjenti, ma taqlax inkwiet, obdi kif impoġġuk toqgħod. Ma taqgħat ma tajtna nkun. Vera, tajjeb. Tajjeb, tajjeb. Jina l-aħħar li għamilna big time kellek 15-16 sena s-sadda żmien, ma nafx is-sarx qed tgħidhom Ma naħsibx. Tiftakar meta mortu fuq ir-raj uno. Mela, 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 morna fuq ir-raj uno. Kontu grupp, tħonna. Aha, l-ħarajn kienu taljani l-opportunità ta' starter pektatni di l-opportunità fil verità u laqatni ma dawin maestro pola bela mela maestro pola bela ekkin laqani ma dawin tfall tfal li kienu għadu group band u kellumżon zon kantan ta' uħra u xaħt li do il pjano da' kizmin kantan il-piano Kien konna għafna rehearsals, ħafna shoots, u meta morna fuq rajuno, teatru Arison, ovvjament. Fejn isir Sanremo? Eżatt. Nies anka hekk jibdew lejk u l-fatt li konna fuq rajuno għat-Taljani kienet xi ħaġa. li jibda fekkul kulħadd u anke li derna darba.

Jena l-mami odda di malu l-qaruli, għawa teqpa. Jek ħajqpa u l-ohrajna u ħateqpa, inti t-inkwadax, tipo, istan bat naraw l-skola kienet d ta' priorita' ma' kelli opportunita' li ftit jistaw u kollom. U dik ġus tal sena fil verità Un bat konna tħanna għallu għetlet programmi u rridu jif u għem. Rridu jif u biex jikomplu bil-skola, mish mill-grup kirri. Jokantu, kien ta' ġeri skotti,

U fu DVD kien hemm il-logo tagħkom tal grub Dak l-ewwel darba konna tħannu bħala guests fuq tilaxxawna kanzoni dak iż-żmien. Li kien ta' Anton il-Latleriċi. Eżatt. Isu l-kompetitor ta' Io Kanto kien. Eżatt, eżatt. Kien qabel Io Kanto. Eh, eh, beda qabel. Jew dak iż-żmien meta kien hemm Danika Muscat f'Io Kanto. Tilaxxawna kanzoni kien beda qabel, ma' beda Io Kanto. Eżatt. wara approach għawna biex nifluq bħala kompetituri fejo kanto, ġifiri, kienet. Pero kien kien nisabi ħafna. Jek kien nisib il-DVD, niprofa nikkepċer jax, unibatu Thank you. ta' starter pek baħali kollox. Dak jidir li għad baħali. Ta' starter pek kelli l-music video kien baħ fuq YouTube. Mela, mela. Kuntu konta n-disko. Ma kontu għamil tu diska kolla fl bis-sens men. Mela, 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 ta' peppi Kolla ktibnija fl Mela,

l-affarijiet. Għanna għazir konna naħdu għost, kif għakanta, per eżempju, konna nkunu l-kompetituri kolla, imkin għatta uġranet, ġranet, ħafna ħin ma xinu jġri, għax konna z-żar biex nifmu xinu jġri. Il-parents ma kienu xikunu maħna, ġestahna, u ħin minnom jow jihduk biex biddel, u jihduk ġo kamra, kollox professjonali ħafna ġifiri, kompetizjoni għalija, ta' u kanto. Kien Kwan... juhduk ġo kamra, mimlija, jisa sala, jek, mimlija u Tmur, u dija zlulek, jajdu lek ditoġbok, ditoġbok, mbati juhduk f'kam xeban jis juġu jidurug biex jaraw jek li jenċ Fil-verita konta n-nizajra, n u l Vera, vera, tibda tajda xie. Tibda ta' zaħira li kont, iżjed kont moħħ li biex mal-oħrajn. Qed nitkellmu fuq żmien, meta anki Taljani fit-television kellhom ħafna iktar flus. Għax kien television kien imperu, dak iżmien ma kienxem hemm social media, allura kollox television. Però hija esperjenza li żgur ukoll kienet parti minn dak il- il llum ħan nisimgħu kanzunetta oħra tiegħek semmejt iktar qabel ukoll, hija kanzunetta sabiħa ħafna jisimha alone. Ma tinkomplu nitkellmu ma' Maxine pa' umana.

Ovvjament, l-ewwel darba li rejt mużika mużika, impressionajtu bil-produzzjoni bil u ovvjament il-mod ta' kif tellaw il-kompetizzjoni. U il, il, dejjem sena wara sena għal daw l-aħħar snin dejjem na pana nara ħun ngħid il-lamik musabih bl-orkestra. Qatt ma nimmaġinajt li ħadit ħolla għal darba on irpu ovvjament. Il-Eurovision dejjem kien xi ħaġa l qalbi ħafna, meta ma nuħur U um, dejjem kienet o għad teqpa għol ti għaj li immur im im e un-reprezenta l-Malta imma e xaġa bħal mużika mużika ija ta' onur gbir anka l-fat li terbaħ kompetizzjoni bil-lingwa li ija kanzonetta mal li teqpa tinstema mal-Maltin bil-lingwa il-kanzonetta fuq xini u dedikazzjoni taħħa ovvjament għanda pospeċja li fqalbi għallura li l-fat li n-nis Semaw xaħġa personali ħafna ti għaj uħġbitom, ġbitom jgħatun kbiru. Mux tal-axħar, imma naħseb diffiċi biex kollok pala. Jinaq naħseb. Maħseb mux tal-axħar, pero diffiċi biex kollok pala. Vera. Għax inti, inti, dakinar, il-grinta li ġietek u l-emozjoni li ġietek. Iġviri, ħan podġi l-ekek. Dini naħseb jien, ovvijament, jistat merin. Meta kont kanta kanzunetti oħrajn anke ħafna minnhom li smajna l-lum, inti kont kantom biex kanta l-kanzunetta. Allura qatt ma kellek kanzunetta forsi waħda li timmeċċja ftit magħha, ma din il-potenza li ħriġ hija meksin kif qatt ma smajnija u rajnija qabel. U naħseb diffiċli nerġgħu kekk. Minar ma il-bravura tiegħek. Pero naħseb diffiċ li jerġa kollu kanzunet toħra li toħra ġamil kasha ta' s-sibdiret kif nejdu malti. Kif kif, kif, Diki għal-opinjoni ovjament. Ovjament, me ta' tkanta dem brafa, ta' tajbin Grazie. Però ovjament, dikella konnotazzjoni kif semmejna. Il-papa tant'x semmejni, il-ġonat. Tera. Għadżu d kwit, kud, kud, kwit kwit, Għadżu d-dem, <applause> كن, كن كن ده اللي كان كافي لايف وقت الفستيفال وما ندوناش اللي يات ايه انستغرام <applause> وقت موزيكا موزيكا مالا كنت تعمل لايف انت فوق انستغرام ومسيرك ده اللي مالا مالا ملا ملا اللي كان تايت اصلا فيكش في الفاينل اه في الفاينل وار اللي كان تايت وفي بنت كان انا اهين باك اش هفنا من البروجرام من في الجرين روم من الستيج Uwer li kantajt, mwet bix nikkalb, ma ra nikkolx ħada, kienu gilom l-ġabbul id-donuts minn xie t-sabata ulof s-senar. donuts jemmaġin, għu meksin ti jikol donuts b'dak il-figger u ti jikol id-donuts. Minn jit-jame li d sajf sajfa, lissa. Ma konti li għalli, ma xalunix nikkola, għabl ma kanta ti donuts u ta'k jew u ħaġa, pajt bil-da, bil-toma, u mwert backstage, u id-dikol id-donuts.

Għaluli jithollaj, u jredni kon id-donat, fl-istess hindi hel id-daddi biex jegli proset tal-Kansen. Bandonaxie, bandonaxie, bandonaxie. Bandonaxie, bandonaxie. Għadda, għadu lajf, f'dak id-degħi. Għadda, għadu lajf, għadu lajf. Għadda, għadu lajf, għadu lajf, għadu lajf. Għadda, għadu lajf, għadu lajf, għadu lajf. Għadu jinn naħseb in the family, taħx b'dejn n-semmu n-nannu semmu l-ommok, missira ku kolli li persuni li meta jkollok bżon lajnuna taħħom, dejn missibom, un-different. Għatma jirifjutaw lek lajnuna, ġiviri, u ma valuri zbiħ, li zgur taw u zgur li taw u kolli l-loħta. Għana ilbu kompletament l-istil mużikali, kelle kanzunetta li li kienet toġobni naqmu xħazin, kien jisima on Anna".

Meksi, ovvjament, rajnik ta' salsaw, pala kantanta, jina ektar pala persona, nġviri għax milli li jinti kantanta mandiġ dubju, u mandiġ dubju li <laughs> man ħatkompli ta' għamil għaffajed zbieħ, u li ħatkompli meġja l-għoddim, pero pala persona. Issa li għed t-tikber, issa ti għajt fi x-xol, l-estate li studi ti għak... l-esta <laughs> <laughs> kompletament. Kważi, fil-verta' ma kull-esta. Ta' kif, fil-ħajja dem tibqa' tibqa tibqa dejma mxejt sew fl-istudji tiegħek. X'inhu ma x-xewqa tiegħek għal futuri l sitt snin mal-boyfriend li għandek ma' Herbert. X'inhu ma x-xewqa li jkunu qed tibqa'. Forsi ġew moħħok. Ipproponili issa. Ipproponilek Herbert qed tismana jew tarana. Ipproponila l miksin U tittistidilni, ovvjament. Fentijaku k-kollu, Għifiri. Għifiri, minn listazzgur. Għifiri, jħasċa għu ovvjament. li t-t-zzewċ? familja. L-relazzjoni li k-kellim għal-mamma, jħal-relazzjoni li n-xshtiq xħid-arbajk, K-kollok matfaltija. Għifiri, jħasċa ovvjament li n fil-futur. Ovvjament issa li li tħalt fil... في اللغة المالتية في الموسيقى المالتية يعني شتي نق نقنس بلا رخا إب عاملة اسمع من نق نقنس بس بتشيالي في قلبي اللي تبغى لو أول بس بتجت ربيها جفري شهادة اللي حن بنهدم فوقه و hopefully تهرج شهادة اللي تجرب الناس Ovvijament, fil karriera professjonali ti għaj, s-sanaddiħ la' unkunetna mela l-Warrent u koll, ġifiri. Għal-Avvukata. Għal-Nutara. Għal-Nutara, ti sorry. Ġinuħawadu Mutara u għabba. Peretamata' nxamili differenza li nini. Mutara. Eħ, ħenkun ħanamela l-Warrent, ġifiri għandina għarizietta. Ġi jissa, ma' ta' nibdew niprezentawk fil-palk U s-sab il-kanzunetta għan i-vvinta' isem. Ma' nafxini innu tara Maxine Patch. Le, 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 le. Aħna, xer tani fawna fuk pala Maxine Patch. Maxine Patch. Taħi. U kajm tiċi iku l-lok tfal Maxine Hafza. Tli, two girls nixti. Mo jixi iku tfal, jifiri tila tweħat un bata kun tfal. Ezzat, mela biex namlu il-bilanċ two girls u boy, jom kella jisawiju bil-maqlub. Two boys u girl. Le, tu girls mish ti om. Aċ relazzjoni l-għan għanna jenuħti uħ ti jek. Eh, ma meksin, mbaħt. Mi li kħil bambin. Le, zaħt, zaħt, dimma. Li kollok, kollok, u mandiċ li bda dubju. Li meksin, paċ, itkun. Alla li jidu li l-boys izjiet kunu klaus tal-mama. Ma metaj baħafna. Jinnajt iktar ħaj kollok boys, ma mbaħt. Izmin, Izmini tira parir, grazzi tal-li Grazzi Jena fil-li naqbat miħak fil-li da. Ma nafxiek nimmaġinak xie, il tifla tiħi uħt iż fil-verita. Għantik dan il-ktib. Grazzi. Għax il-kull programmet na ktib Publishers. Dan jismu mit-telf, Ma nafx fiħx ħafna ismijiet biex intu Herbert tibdew tażlu l-ismijiet ta' ma nafx fiħx ġewa. Għaxħadni għadni maqrajtu ġumman diħor pali, palu mbat noqot naqraħ, Grazie Ma nafx forsi l-ismijiet ta' tfal ta' ma nafx jistubi. Eħ, tal-on kirko. Mbat il-qoddim, ma nkun xieħt jen, forsi jinti għu xaħt mitfal tijak tkun għattamlu program pali l-istedinni, unamlu intervista. Unum din rakkun ta' l-affarijiet. Dġad, l il-programmi għar inti tkun għattu produċi. Għadġifir inti tkun għawżgu. Għifina għankun il-producer tijak għavita jgħidu l italjani fuq il-television. Ta' jgħab, nawguralek ħafna mit-sejn, ħafna fajn zbieħ, fuq kollox ħafna da. Grazzi tal-istidina verħad. Għafna d u Għadġifir għafna d-bissim. Għadġifir għafna d-bissim. Għadġifir għafna d kem l U min bil-pensjoni, mal-pensjoni, ba'ali. Ħafna, ħafna. Grazzi lill-Dermological, tutto Sport, il-Junatins Bible, Marin Publishers, komplu seguna, kemm fu RTK 103, kemm fu newsbook, l-Youtube ta' newsbook kif ukoll fuq Spotify, u l-affarijiet l-oħra u TikTok u Facebook u Instagram aħna nkunu. Kulllimkien Ġukumak nare Silvejn sit ta' wdisa ta filodu, programma wake me up, u bat il-ħat millgħaxaw nofsil quddiem programm ieħor. Tkoll lawaddi. Grazzi lill-Meksim. Grazie. N'awgural komplement għall-ġurnata-tajba.